L-edizzjoni ta' din is-sena ta' Notte Bianca se titniżżel fl-istorja minħabba l-adattamenti li kellhom isiru u l-għodod diġitali li ġew applikati għaliha. It-tim tagħna iltaqa' mal-organizzaturi ta' Notte Bianca sabiex iwasslilkom l-aħħar aġġornamenti. Dis-sena kienet sena partikolari għal kull settur. U s-settur kulturali u s-settur tal-festivals u tal-events ma kienx xejn inqas. Festivals Malta hija entità, Public Culture Organization li tieħu ħsieb illi torganizza u tipproduċi festivals kulturali f'Malta. Ovvjament xogħolna huwa anke illi nagħtu opportunitajiet l-artisti li bħalissa hija anke fl-environment li qegħdin fih hija importanti ħafna u nieħdu ħsieb ukoll l-udjenzi tagħna illi aħna bil-mod il-mod dejjem nippruvaw inkabru u wessaw biex niġbdu iktar nies sabiex japprezzaw iktar kultura u t-talent Malti. Fil-bidu tas-sena meta laqtitna din il-pandemija konna naħriġu mill-karnival u provajna nkunu kreattivi kemm jista' jkun għax bħal kulħadd spiċċajna li għamilna ġimgħa illi konna status quo, ma konniex nafu fejn naqbdu nagħtu rasna. Però eventually sibna modus operandi kif nistgħu inkomplu nagħmlu x-xogħol tagħna. Issa li għaddew kważi 6 xhur minn bdiet il-pandemija qed insibu sfidi ġodda li pereżempju naraw li x-xogħol li qed nagħmlu ikun sostenibbli, illi nibqgħu inkabru l-udjenzi tagħna. Hemm diversi sfidi li qed jiżviluppaw matul iż-żminijiet u qed naħsbu wkoll għas-sena d-dieħla u naraw kif nistgħu noperaw is-sena d-dieħla huma kollha sfidi differenti li qed naffaċċjaw ruħna magħhom. Sissa provajna nibbilanċjaw ikollna daqsxejn minn kollox kemm attività fiżiċi u kemm oħrajn illi npoġġuhom online u anke TV productions. Qed inħarsu lejn a hybrid kind of thing. Fil-fatt dis-sena aħna ħriġna wkoll festival ġdid li kien ismu The Hybrid Festival. Għaliex kien festival li ġie kreat sforz tal-pandemija imma beħsta nilħu l-udjenzi u ilħaqna ħafna udjenzi ġodda. Rajna wkoll illi dak li qed nixxarjaw online jilħaq ħafna nies differenti minn tas-soltu u fil-fatt kellna riżultat tajjeb ħafna b'dak il-mod illi ilħaqna udjenzi differenti. U fil-fatt dak żgur li mhux forsi ħankomplu insostnu fuqu. Kif ħanamlu wkoll bit-televiżjoni, però kif għadna qabel konna naraw ix-xogħol fiżiku biss, issa naraw xogħol fit-tliet strati differenti u qed naraw ukoll li pereżempju TV productions ikollhom bżonn anke TV producers, mhux just ikollna l-event lesta u mbagħad inġibu l xi ħadd biex jiffilmjaw. Allura hemm ħafna xogħol irid isir minn qabel ukoll. Fil-fatt dis-sena għandna l-eżempju ta' Notte Bianca. Notte Bianca li fl-14 edizzjoni kellha ssir b'mod differenti totalment. Għandna ftit events illi ġew iffilmjati, proġetti li ġew iffilmjati, fil-fatt urejna events bħal Mifhem Republic illi hija event li qed tiċċelebra l-mara. Għandna wkoll proġetti oħrajn illi ħajsiru fiżikament, ovvjament bil-miżuri kollha meħtieġa, bis-sanitization, social distancing u kollox, illi ħajsiru fix-xhur ta' Ottubru u Novembru. Normalment Notte Bianca hija ċelebrazzjoni tal-unità tal-poplu, ġifieri minn assetti varji tas-soċjetà, ġifieri inti tiġi għal Notte Bianca bil-package tiegħek, sinjur fqir bix-xogħol bla xogħol, barrani, Malti, dak li nqegħdin hawn ilkoll flimkien qed niċċelebraw l-arti u l-kultura u mbagħad wara dawk l-emozzjonijiet li tieħu toħodhom miegħek lura u tkompli b'ħajtek normali. F'dawn iċ-ċirkostanzi di l-biċċa xogħol ma nistgħux nagħmlu ovvjament. Mill-bidu konna sensittivi li dis-sena nistgħu nikkompromettu l-programm, però kellna pjanijiet oħrajn ta' kontingenza. Irridna nsalvaw il-proġetti tajbin ħafna li konna kważi se naħdmu fuqhom u hemm l-inizjattiva wkoll li jiġu rrekordjati minn qabel u ħajjoħorġu fuq TVM2 u wkoll online fuq il-paġna ta' Festivals Malta, però wkoll matul dawn ix-xahrejn ta' Ottubru u Novembru se nkunu tinqasmu kull weekend qatt ta' proġetti ħajkunu fiżikament barra, mhux bil-fors il-belt u mhux bil-fors issib fil-għaxija qed nisploraw ukoll ġifieri li nagħmlu xi ħaġa ħadd filgħodu. Ukoll qed nippjanaw li nagħmlu drive-in. Drive-in ovvjament tmur bil-karozza
mhux sinema, se jkun proġett ta' mużika, però inti tmur hemmhekk u toqgħod fil-karozza m'għandekx inkwiet għax mhux ħatoħroġ, għandek sija, tieħu pjaċir. L-interattività mhux ħatkun billi inti taqbes, imma l-interattività l-artisti li jagħmel performance se jgħidlek pereżempju il-ħorn tal-karozza jew tixel id-dawl tal-karozza. Jiġifieri immaġina dik il-massa kollha ħatkun esperjenza ħelwa Malta qatt ma ġrat.